All'erwet al purgatorio, la membri mei tinc al movimento Madonna tal consagrazioni. Atiom omelel mistrieht ad ea. Gistruhuma fil paci. Atiom omelel mistrieht ad ea. Gistruhuma fil paci. Atiom omelel mistrieht ad ea. Gistruhuma fil paci. Litania tal Madonna. Mulei nina. Cristo nina. Mulei nina. Christus mana, Christus il-attaltana, Missir etern alla, Iben alla li fdejt il-dinja, Spirtu qaddis alla, Rita qaddis alla wieħed, Imqazza Marija, Imqazza Malla, Imqazza Verġni tal-Verġni, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja talla, Om liżjet safja, Om liżjet nadifa, Om u Verġni, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-Aġeb, Om tal-Parir it-Tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, Verġni kollok aqal, Verġni tistħoq kull qima, Verġni tistħoq kull foħrija, Verġni kollok seta, Verġni kollok nina, Verġni dejjem marbuta malla, Mela tal-Dusija, Tron tal-Erf, Bidu tal-feħtana, amara tal-Spiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, guarda mistika, torri ta' David, torri ta' Laborju, dar ta' Deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-mordan, kent tal-mitimbin, faraġ tal-imniktin, Ajnuna tal-insara, Sultana tal-Anġli, Sultana tal-Patriarchi, Sultana tal-Profeti, Sultana tal-Apposti, Sultana tal-Martri, Sultana tal-Confessori, Sultana tal-Vergi, Sultana tal-Addisin kolla, Sultana mnisla minar l-Ewel-Tema, Sultana mtella sema, Sultana tal-Rosario mqaddes, Sultana tal-Familja, Sultana tal-Paċi, ħaruf talla li t-neħki d-dubit tal-dinja, ħaruf talla li t-neħki d-dubit tal-dinja, ħaruf talla li t-neħki d-dubit tal-dinja, itlo palina għaddi sommalla, nitolbu. O għalla inti rikli ma tħabbira tal-Anġlu li bentiek isir bniden fil-ġuf tal-Virġni mqazza Marija, għadina nitolbu klina nisqarruwa malla li nkunu mejunin mit-tal taħħa. Kristess Kristu Sidna, talba l-paċi, nitolbu. O Madonna, Reġina tal-paċi, għatina l-paċi fil-glub tana, fil-familji tana, u f'din l-art tana, ħalli bil-qawwa tal-grazzja tijak, nistgħu nkunu ċentru tal-paċi, għalta madwarna, u għad-dinja kollha. Amen. Sibu numru 35, għalli flimkien najdu l-konsagrazzjoni tal-qlub tagħna lill-Madonna. Number 35. O Marija, Sultana tas-sema u tal-art, inti fissirt aktar minn darba, ix-xewqa li tara d-dinja konsagrata lill-qalb tiegħek bla teba. Imqanqal minn din ix-xewqa tiegħek, illum jekk ninxteħed fl-ġdejk biex tikkonsagra ruħi kollni kemm jiena lilek. Li konsagralek qalbi, ħeġġiġa l-imħabba l-aktar sinċira lejn ibnek Ġesu u lejn ħut il-bnedmin. Li konsagralek moħħi, erfali ħsibijiet lejn is-seba' pajjiżi u la tħallix li tlellix tad-dinja u l-qerq tad-demonju jamxuli għajnejja u jnissuni l-wedit tal-mamudija tiegħi. Li konsagralek ħajti kollha, jiena tiegħek. Għamel minni apostlu ħabriki fost dawk li tilfu triq tas-sewwa u li bidnu bietom qegħdin iweġġgħu lill-ibnek Ġesu. O Marija, hom l-aktar ħelwa u l-aktar ħanina, sejjaħ il-bnedmin kollha għal twemmin wieħed. Xejjel il-qawwa tad-demonju u ħares dejjem lill-Knisja mqazza talla. Bierek il-Papa u l-Isfijiet maqudin miegħu. Kabbar l-att ta' saċerdot qaddisa u żid fin-numru ta' dawk li jkunu lesti. Biex jikkonsagraw irwihom lilek, ġenerożità u imħabba l-aktar lejali u sinċira.
Fl-ħarnek nitolbok, o Madonna, biex iżżom taħt il-mant tal-protezzjoni tijek, kem li jili kif ukoll il-ħut il-predmi kollha, ħalli wara li nkunu wexna ħajja konsagrata lilek, jistħoq inna nagħmlu mewta tajba u nakkwistaw lilna ta' dejjem ġewwa l-ġenna hekk ikun. Snima li kbajja bil-grazzi minn bija l-mulej miegħek, imbirk għandi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Snima li kbajja bil-grazzi minn bija l-mulej miegħek, imbirk għandi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Snima li kbajja bil-grazzi minn bija l-mulej miegħek, imbirk għandi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Madonna tal-konsagrazzjoni, it-lopanina, ġuża mifsu, it-lopanina. Issa nistiden lill-PLN u l-qraba tagħha ħalli nagħmlu l-preżentazzjoni tagħha lill-Madonna. Kif ħafna minnkom jafu ġuża f'ismi li kienet titla' hawnhekk kemm il-darba kienet tippreżenta trabi u tfal lill-Madonna u kultant żmien għadna nagħmlu bi ċ-ċeremonja hawnhekk ukoll. Mis-sir u tal-iben u tal-Ispirtu Santu il-mulejma. O Marija tal-Konsagrazzjoni, il-lejla nippreżentawlek lil-din it-tifla PLN sabiex tieħ toħodha taħt il-mant tiegħek biex tiddefendiha, tieħu ħsiba u tgħinha tikber x'inħabba lejk u lejn ibnek Jesu. Marija tal-Konsagrazzjoni, ħalmant li tinsħaħ ħadd ħsieb bil-ibnek Ġesu, rabbejtu u tajtu dak kollu li kellu bżonn, ħalli jkun jista' jaqbel missjoni tiegħu, nitolbuk il-lejla sabiex titfa' l-ħarsa u l-barka tiegħek fuq din it-tifla PLN sabiex inti tkun tista' tindukra għall-ħajja. Permess għall-interċessjoni ta' ġuża mifsud u tant li tant ħabbitek u Marija tal-Konsagrazzjoni. Għaddi l-indin it-tifla PLN il-grazzja li titla fil-ozza tal-fidi tagħna. Dan nitolbu ulek bil-Kristu fina. Natu Gloria Lillella billi flimkien inkantaw l-innu Angelo Stessa numru 2 fuq il-kotba.
għari mill-Iskrittura u meħuġ mill-Evangeli ta' San Matteo, kapitlu 6, parti minn 6 u parti minn 7. Li tiġi trattaw fuq it-talb. Meta titlob, idħol fil-kamra ta' ġewwa tiegħek. Għala il-bib warajk u itlob lill-missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irrotlobu. Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn min għalihom iktar ma jgħidu iktar jistemgħu. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'tiftiġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnati, ikun li tritint, kif is-sema ekda flati. Ħobisna ta' kuljum għatina l-lum, ħafrinna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u taħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna bid-deni. Għaxe kittom taħfru l-bnedmin teħtijiet taħħom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lill-bnedmin l-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom l-ħtijiet tagħhom. Itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, kull min ifittex isib u min iħabbad jidħulu. Minu dak il-bnieda nfostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuda sejjer jagħtih serb. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil ulidkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom jew fis-smewwiet jagħtih ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Mela dak kollu li tridu lill-bnedmin jagħmlu lilkom għamluħu kol intom lilo. Amen. Għandu l-fadil sa' nġbega l-naċin. Bye bye! Nsaqsu daċxin. Bnidem jisperiex minna jossiġeno leħ. Huta t-istadeċ barra mill-bilma lanqas. Daqsantieħu l-nisrani veru ma jista' xejn mingħajr it-talb. Għaliex? It-talb jaqadna ma' Alla. U aħna f'din id-dinja miegħu rridu nkunu maqudin sabiex tippreparaw ruħna għal ħajja ta' dejjem. Ħsib żewġ sibijiet żgħira nti nixtieq ngħid il-lejla. L-ewwel wieħed inżommu quddiem għajnejna ma' min qegħdin nitkellmu, lil min qegħdin nitolbu. Ma ħniex nitkellmu ma' xi bniedem kwalunkwe, ma' xi bniedem li ma jafniex, ma' xi bniedem li qatt barana, ma' qed nitkellmu ma' bniedem Alla li jafna, li ħalaqna, li ħobna u li jinteressa ruħu fina. Għalhekk irridu nħobbuh u nkunu grati għal dak kollu li jagħmel f'ħajjitna u niftakru li aħna l-ħlejqa u huwa l-ħallit. U għalhekk nitolbu b'umilta mingħajr pretenzjoni, mingħajr suppermja. X'nitolbu fit-talb tagħna? Naturalment mussa nitolbu biex nerfgħu xi lotterija. Mussa nitolbu sabiex nagħmlu xi ġid kbir ħalli jfaħruna n-nies xejn minn dak. Nitolbu l-ewwel nett għad-dusija tal-Knisja sabiex il-Knisja li huma aħna nkunu qaddisin. Nitolbu għall-edewwa tagħna. Nitolbu għall-ħbieb tagħna. Nitolbu għall-ġenituri tagħna.
Ne tolgu għadda plaffarijiet li lejna jistaj deskuna dejjem lejna għalla. Umma xinumma. Il-Rosario, l-Ġakolatorji, l-Eukaristija. Importanti ħafna li l-bniedem miżon dan il-kontat ma għalla minn din id-dinja stess. Ġumbat ma jkunx ġdid jew stramp il-kontat tagħna meta jgħidilna biex immorru ħdejh. Min jitlob jaqla' minn ma jitlobx ma jaqla xejn. Li soqarilna dunk smajna itolbu u taqraw. Importanti ħafna hu li nżommu qudiem għajnejna dak li tgħidu żiej Santa Teresa meta tiddefinixxi x'inhuwa t-talb. Li tgħidek hija taħbita ta' mħabba. Ta' sikwit ma' dak li taf li żgur iħobbu. Mela m'hemm bżonn ngħidu ħafna affarijiet, m'hemm bżonn noqogħdu fit-tul fit-talb tagħna. Inkunu sinċeri għax Alla jafna. Inkunu onesti għax Alla jħobna. Nitolbu dak kollu nerġa' ngħid li huwa taġita lina. Għal Ġesu kif smajna llum fil-qarib, jekk aħna bnedmin l-uliet tagħna jitolbuna ħobża santu hom ġebla, jekk jitolbuna ħobża santu hom ser, u Ġesu jgħidilna m'hekk intom nies ħsiena bħalkom. Tafutatu affarijiet tajba lillulitkom, kemm aktar mis-sina tas-sema qed iħwejjeġ tajba lil dawk li jitolbu. Kun ifraħħa Ġesu minnkom bajnaw li din il-qampina li għanna fuq din il-kamra hawnhekk kienet saret minħabba li kien hemm persuna li kienet tidgħi u din persuna kienet talbet il-mulej biex taqta' din dan il-vizzju tad-da u din il-persuna ma' żmien qatad dan il-vizzju bil-grazzja tagħha. U kienet talbet li tuża biex juża tagħmel din il-qampina hawnhekk ħalli bid-daqta din il-qampina. Tbatti għadda kidda li kien jagħmel dan persuna u bekk ta' kif jagħti xejn l-għanna. Ġuża kienet għaddilna li talbet il-Madonna u l-Madonna kienet għaddilha li trid din il-qampina, anzi trid li ddoqqu għamel tokki ta' din il-qampina biex bihom nafu tifħiru glorja lill-għanna. Għalhekk nistedinkom biex tkunu bil-wiefa ħalli aħna ndoqqu dawn hemm it-tokki u biha nafu tifħiru glorja lill-għanna. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Spiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Spiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Spiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulimija. Imbirka inti forsi n-nisa, birek il-frotta ġur tijaj Ġesu. San Giuseppe ta' Al-Bsakja, għaddi sinkola ta' s-sema. San sejjaħ il-dawk li sejjaħ s-mumana t-tifir il-mulej, biex jesu għonek għalli għahna n-naqdu maħu fintin u najdu dan il-tifir il-mulej. Mule Alla li tista kollox, il-ħnina tijek hija finita, u inti tagħmel ħaq bil-ħnina li tolbu. Aħna nfaħru mulej. Mulej Alla sit il-ħolqin li tħobb kull ma jgħix u tgħader lil kulħadd għax kollox hu tiegħek. Li tolbu. Aħna nfaħru mulej. Imbierek inti mulej Alla sit il-ħolqin. Għax kulħadd hemm nifsek u qatt ma jintem nitolbu. Aħna nfaħlu mulej. Gloria lilek mulej, għax is-seta tiegħek hija tal-ġustizzja tagħna nitolbu. Aħna nfaħlu mulej. Mulej, int bħall-kolonna tan-nar li tmexxina fit-triqat mudlama kollha tagħna nitolbu. Aħna nfaħlu mulej.
Gloria al Messier, al Libero, al Spirito Santo. San Coprinato di Firmo Lei, ben incantato, uro e pur, e se può fare l'oscio della tavola da qui. Kom xi jaqizi. Il-laqali nissibkom fis-sitta ta' Novembru fit-tlieta u nofs. Fl-20 ta' Novembru se jkun hawnlaq hawnhekk għax jaħbad il-festa ta' Kristu Re tkun festa djoċesana allura mhux xieraq li jiġu organizzati attivitajiet. Il-laqta wara mbagħad tkun fl-4 ta' Diċembru fit-tlieta ta' nofsinhar. Għandna wkoll il-posters ta' Novembru u leħni l-birgenti ta' Ottubru. Leħen għadhom ġodda u fihom għawdal l-avviżi kollha li qed nagħtikom. Ninformakom ukoll li l-ġimgħa 22 Ottubru jaħbad l-20 sena mill-mewt ta' Ġuża Mifsud u dak in-nhar se tiġi ċċelebrata qudisa fil-Knisja Parrokjali ta' Siġġieri fis-6 ta' nofs. Inħeġġiġkom ukoll ħalli tattendu.
Inkomplu istabili fl-imkien najdu l-laqa il-talba illi fija nuru l-apprezzamentana li nidbatija tal-Mulej Ġesu. Mulej Ġesu, għamil li d-dinja tapprezza id-dbatijiet li batejta linja matul il-passjoni u l-maħfra simun fuq is-sarit. Tlaħt il-missier għalija għal dawk li salbuk u għad-dinja kollha. Twajjeb Mulej Ġesu, nirringrazzjawk. Għal din tlifla qaddisa li għamilt mal-Apostli, meta ħallejtilna lilek innifsek fl-Ewkaristija. Għenna Mulej Ġesu biex inkabru id-devozzjoni tagħna lejn id-dbatija tiegħek u lejk fl-Ewkaristija. Ħalli nimpattu għad-disprezzi li qed tirċievi għax kull min ma jemminx fik mhux japprezza dak li għamilt għall-fidwa tagħna. Amen. Taf l-imkien najdu t-talba San Giuseppe San Michele li nsabu f-numru 47 u 48, number 4748. Om Adda Giuseppe, fil-għed li fiħ ninsabu, lejk nirkollu u b'tama kbira nsejhu l-patronċinju tijek. Wara l-patronċinju tal-arusa mqassa tijek. Mela bġieħdik il-rabta għaziza ta' mħabba, li bija kont marbut ma' xebba bla teba om malla. U fġieħdik l-imħabba ta' mister li bija ħabbejt li tfajjel ġisu. Nitwalbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-nur ta' żid li Ġesu Kristu rebaħ demmu u bis-seta u bil-għajnuna tiegħek titħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti jo Giuseppi kont taħseb din l-art għall-familja divina u tħarisha. Hekk ukoll ħossib tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn John Ofsna om is-sejr ħanin. Dil-festa terruru ta' ħazen li qegħdin imarru d-dinja iqaf magħna mis-snawiet din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' tlamijiet o protettur qawwi tagħna. U kif darba ħliss mill-mewt il-bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqassa tagħna mit-nass huwa u minn kull hemm. Xejn id-dejjem fuq kull wieħed minna l-patronċinju tiegħek sabiex bl-eżempju bil-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qisa. Namlu mawta tajba u naqalaw lejna ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. Talba l-San Michele. San Michele Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kull inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan. U l-ispirti ħsina l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Il-murej maħkom, il-veriku manna li jista kollox, il-bizzies, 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 l-ustan. Il-murru nejċo fil-paċi ta' ġirru. Ġuż-żar f'sus it-tlapalina, Madonna tal-Konsegrazzjoni it-tlapalina, il-lejl it-tajja fil-kulħadd.